Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 qalilhom: morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet isalva iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. F'ismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srib bidejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmilhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. F'dan l-Evanġelju eżistijaj hekk huwa fil-qosor tiegħu l-eluq ta' San Mark, però huwa għani fid-diversi affarijiet li aħna nsibu fihom illi anke jagħtuna il-viżjoni dejjem iktar ċara ta' Ġesu u l-viżjoni li dejjem issir iktar ċara ta' dik li hija l-missjoni tagħna bħala nsara, bħala dixxipli tal-mulej, bħala Knisja. L-ewwel ħaġa, Ġesu hawnhekk qiegħed jagħti missjoni lill-Apostli f'kuntest li huwa sejjer jitla' is-sema. Dik li aħna nsejħula l-festa tal-Absi, it-tluħ tal-mulej fis-sema. Hekk it-tluħ tal-mulej fis-sema eżistijaj xi tfisser fil-misteru sħiħ ta' Ġesu. Il-misteru sħiħ ta' Ġesu għandu diversi momenti. Nistgħu ngħidu li l-misteru sħiħ ta' Ġesu jibda mill-eternità u jmur fl-eternità. Il-moment tal-ubbidjenza ta' Ġesu lejn il-Missier fi ħdan it-Trinità, ubbidjenza li ħatmara, li tiġi fl-intimità bejn l-iben u l-Missier, li l-iben jaċċetta li jsir bniedem bħalna, hija r-rieda tal-Missier. Imbagħad għandna il-mument tal-inkarnazzjoni, meta il-kelma l-iben isir laħam f'ġuf Marija. Hekk għandna dak mument ieħor li anke aħna fil-liturġija tal-Knisja niċċelebraw fit-tħabbira tal-mulej. Hekk imbagħad għandna mument ieħor ukoll li huwa importanti, huwa il-mument tal-unzjoni ta' Ġesu, tad-dilka ta' Ġesu. Aħna jgħidula l-Magħmudija għaliex meta fil-Ġordan Ġesu jirċievi bħala bniedem il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Imbagħad għandna mument ieħor qawwi fil-misteru ta' Kristu, li huwa il-mument tal-ħajja pubblika sħiħa ta' Ġesu. Il-mument tal-ħajja pubblika sħiħa. Meta qabel l-unzjoni ta' Ġesu għandna il-ħajja moħbija tiegħu f'Nażaret, dak ukoll huwa mument ieħor qawwi li huwa tul ta' snin hemmhekk Ġesu jqaddes il-ħajja normali, il-ħajja ta' kuljum, il-ħajja tal-familja. Meta għandna l-unzjoni għandna il-mument tal-ħajja pubblika ta' Ġesu fejn Ġesu kien jippriedka, jfejjaq u jeħles mixjaten. Imbagħad għandna il-passjoni sħiħa li tibda bit-twaqqif tal-Ewkaristija, mumenti oħrajn importanti fil-misteru ta' Kristu. Imbagħad għandna l-qawmien ta' Ġesu, mument ieħor importanti fil-misteru ta' Ġesu. Imbagħad għandna it-tluħ ta' Ġesu fis-sema, momenti oħor importanti. Imbagħad għandna Pentekoste, l-inżul tal-Ispirtu Santu. U l-aħħar moment qawwi fil-misteru ta' Kristu huwa meta Ġesu se jerġa' jiġi. Innutaw li l-Knisja matul is-sena liturġika tgħinna niċċelebraw dawn il-mumenti kollha. Illum qegħdin niċċelebraw il-mument meta Ġesu jitla' s-sema. Dan ifisser eżisti huwa il-mument meta l-umanità sħiħa Ġesu bħala Adam il-ġdid, l-umanità sħiħa tiegħu issa ħad tiġi glorifikata fih dan it-Trinità qaddisa. Kemm sabiħa meta aħna nirrealizzaw illi bit-tluħ ta' Ġesu fis-sema u din ngħiduha b'ċerta biża' biex ngħid hekk, biża' qaddisa. Fit-tluħ ta' Ġesu fis-sema għandna l-umanità li hija issa glorifikata. U kif se jkun dan Ġesu glorifikat fis-sema? Se nkunu aħna il-kol kemm aħna mat-tieni miġja tiegħu
meta il-ġisem tagħna sejjer jirxoxta ukoll. Allura hawnhekk kan neżisti biex ngħidu hekk f'Ġesu l-umanità qed tgħix il-milja tas-salvazzjoni glorifikata fis-sema. Ġesu li jitla s-sema eżistijaj, però mhuwiex Ġesu li jinsa l-inna l-bnedmin u lesta l-missjoni tiegħu u Ġesu issa immur fis-sema u daqshekk. Le. Issa Ġesu eżistijaj sejjer jibgħat il-Knisja l-komunità sabiex u magħha u hi miegħu ikomplu l-istess missjoni illi l-missier ta' lil Ġesu. U hawnhekk se naraw eżistijaj fl-Evanġelu ftit karatteristiċi hekk ta' din il-missjoni hekk li Ġesu qiegħed jagħti lilna wkoll bħala Knisja. L-ewwel ħaġa, Ġesu din missjoni jagħtiha lil-11 mhux l-12. Għaliex Ġuda kien tradixxa il-Kristu u kien tara allura anke l-komunità u nafu kif kien spiċċa. Allura l-11 huwa n-numru mhux perfett. Il-numru 12 li huwa n-numru perfett tal-apostli kieku jkunu 12 li huma kellhom ikunu. Allura Ġesu eżistijaj jagħti din missjoni l-Knisja il-komunità li mhix perfetta. Il-komunità li hija mfarka biex ngħidu hekk. L-qudiem u rajt narawha li terġa' tingħaqad jintażel Mattija, ikun hemm l-Ispirtu Santu, jkunu 12 u l-evanġelizzazzjoni tkompli. Imma l-missjoni, l-mandat missjonarju Ġesu jagħtihulhom f'kuntest meta għadhom minfarkin bejniethom. U din ta' kuraġġ. Għax anke il-Knisja llum fi żminijietna f'ċerti ambjenti taħt ċerti ċirkustanzi tista' tidher infarka, ma jnaqqas xejn mill-fatt li l-mulej jibqa' juża l-Knisja tiegħu jagħtiha missjoni. Anke kien tħossok infarrak, anke kien tħossok b'xi mod imkisser jekk il-grupp, il-komunità tiegħek, il-familja tiegħek hija mhix maquda perfettament hija ftit infarka, il-mulej xorta għandu missjoni x'jagħtik. It-tieni ħaġa naraw dwar il-missjoni. Din missjoni Ġesu jiftaħa morru fid-dinja kollha mhix limitata għal xi kategoriji partikolari ta' persuni. Ġesu jrid jibgħatna fid-dinja kollha għaliex l-imħabba tiegħu eżistija hija għal kulħadd. Ħadd ma jista' jkun esklus minn missjoni tal-Knisja. Aħna eżistejdu nħallu Ġesu jibgħatna fid-dinja kollha. Fid-dinja kollha mhux necessarjament tfisser li inti tidur id-dinja kollha. Imma l-ħut minna hija d-dinja kollha tiegħek. Bil-Malti għandna din l-espressjoni, għamel dinja lih, għamel dinja tiegħu. Aħna l-koll għandna d-dinja ċkejkna tagħna, d-dinja tal-familja, d-dinja tax-xogħol, d-dinja tal-ħbieb, id-dinja tas-social networks, id-dinja tal-parroċċa. F'dik id-dinja tiegħek inti mibgħut hemm. Dak kull post fejn Ġesu rid jibgħatek l-ewwel qabel kollox. Uħud għandhom missjoni partikolari li jkunu missjonarji li jmorru u jagħmlu outreaches partikolari. Imma ħafna drabi wara jibgħatna fid-dinja tagħna tal-ħajja ta' kuljum. Hemmhekk x'inhi l-missjoni? X'għandu l-Vanġelu. Inx'għandu l-Vanġelu għandu żewġ tifsiriet eżistijaj. Il-Vanġelu huwa aħbar tajba. L-aħbar tajba l-ewwel ħaġa huwa l-persuna nnifsu ta' Ġesu. Il-Knisja l-missjoni tagħha hija li x'għandha lil Kristu. L-affarijiet l-oħrajn huma kollha sekondarji. Il-Knisja l-missjoni tagħha li twellet il-Ġesu, li tagħmel il-Ġesu preżenti, li tlaqqa n-nies ma' Ġesu biex in-nies jarfuh, iħobbuh, jaqduh. Il-missjoni tagħna li waslu l-persuna ħajja ta' Kristu. Ninxandru l-Vanġelu mbagħad ukoll li nxandru il-Vanġelu, l-kelma talla, it-talim kollu illi tana Ġesu kif insibuh fil-kitba mqazza, mod partikolari fl-4 Evanġeli. Aħna dan irridu inwasluh lill-oħrajn eżistijaj. Dan irid iwassal biex aħna nemmnu u nitamdu. Irid iwassal għal ħajja tal-fidi. Irid iwassal għal ħajja li aħna nirċievu l-Ispirtu Santu, li aħna nitwildu mill-ġdid, li aħna nimtlew bil-grazzja ta' Alla fil-ħajja tagħna. Ġesu eżistijaj jurina li ukoll fl-Evanġelu li din missjoni li aħna nxandruh fid-dinja mhijiex xi ħaġa li ssir bil-kelma waħedha, imma hija l-kelma akkumpanjata bis-sinjali. Nistgħu ngħidu li l-evanġelizzazzjoni sħiħa hija bl-eżempju tal-ħajja tagħna, bil-kelma tagħna u bis-sinjali.
Il-Vanġelu jara illi waqt li huma xandru l-kelma kull imkien, ma mhix post fejn aħna ma nistgħux inxandru Ġesu. Ġesu isieħeb dan ix-xandir bis-sinjali tiegħu. Is-sinjali tal-mirakli, is-sinjali tal-fejqan, is-sinjali tal-eżorċiżmi, Ġesu għadu jagħmel dawn is-sinjali wkoll illum għadu ħajja mal-Knisja tiegħu. Xi drabi jista' jkun li aħna narawhom inqas illum il-ġurnata daw is-sinjali għal raġuni partikolari nemmenin. Li ħafna drabi aħna maħniex inxandru l-Ġesu. Xi drabi aħna din inxandru valuri, inxandru ħajja tajba, inxandru affarijiet li jkunu pożittivi, imma il-Vanġelu hu li xandar il-Kristu għax affarijiet tajbin fihom infushom valuri affarijiet pożittivi anke minn mhux nisrani jista' jxandarhom. Tantu hekk li aħna għandna naħdmu ma' mhux nisrani fuq valuri. Imma ċ-ċentru tagħna jibqa' li aħna nwasslu lil Ġesu l-imħabba tal-misrarina. U meta nwasslu l-Ġesu, Ġesu jikkonferma dan, isieħeb dan, jesprimi dan bis-sinjali tiegħu. Mo speċjali bis-sinjali tal-fejqan. Ġesu għalinna qiegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Ma nkunux biss strumenti tal-mulej bil-kfom, imma strumenti tiegħu anke bil-fejqan preżenza ħajja ta' Ġesu. Il-Knisja llum tkun iktar knisja li tfejjaq u magħha tkun knisja li tippretka. Ma tkun knisja illi tfejjaq kif kien il-mulej Ġesu. Il-missjoni tiegħu issa s'issir il-missjoni tal-Knisja sieħa. Ġesu irid ikompli mis-sema irid ikompli din il-missjoni miegħek u bik u fik. Se tagħtih iċ-ċans